Bonġwal minn qed jara dal-video live u jekk qed taraħ illum meta qed nippostjah illi huwa l-ħadd 8 ta' Jannar. Għal ħafna nies id-9 ta' Jannar Monday huwa ir-ritorn għal drawiet tagħna tas-soltu għar-rutina kif ngħidu bil-Malti. U sa 2020 jiena l-kelma rutina kont ma naħmilix. Kont nara fl-opinjoni tiegħi l-iktar ħaġa boring, eċetera. Sa ma ġara il-lockdown jew semi-lockdown sejjaħlu l-trit illi konna fih. U għammek ta' sewa apprezzajt kemm mu sabiħ li kollok skop fil-ħajja li ta' kuljum qed u hemm raġuni għal fejn qed tagħmel l-exercise tmur ix-xogħol tiltaqa' ma' tal-familja. Meta spiċċajna il-ħin kollu d-dar, il-ħin kollu ma' tal-familja, dak il-purpose qisu naqas tgħid li ma stanix nibqgħu naħdmu mid-dar, kif taf inti mhux kulħadd seta' jibqa' jaħdem mid-dar, u anka min xeta baqa' jaħdem mid-dar xorta wara ċertu żmien beda japprezza kemm hu tajjeb li taqta' li tibdel. U għal daqstant, minn wara 2020, speċjalment minn 2021 li law, bdejt napprezza jiena u ħafna oħrajn kemm sabiħa ir-rutina. Għax hija ir-rutina illi tagħmilna dak li aħna fl-opinjoni tiegħi. Fis-sens illi jekk jiena pereżempju għal mod tal-kelma nistinka nistudja u mbagħad għandi karriera, dak naturalment qed issir bil-rutina, bil-ġurnata wara l-oħra. U l-istess ħaġa fejn jidħol is-saħħa u l-fitness. Mhuwiex bil-holidays tal-miliet jew bil-holidays tal-Easter illi aħna inġibu ir-riżultati ta' dera ta' saħħa u ta' kif niffunzjonaw, imma huma xi jsir matul is-sena. Iva huwa proċess itwal, iva huwa iktar boring ovvjament mill-holidays, u fl-istess ħin ma nafx taqbilx miegħi dik ir-rutina imbagħad tgħinna biex il-holidays napprezzawhom aktar. Jiġifieri min jgħidlek hekk sew dawk qishom dejjem holiday jew hekk sew dawk li jirtiraw issa dejjem qegħdin holiday ta' min ngħidu u forsi taf nies anke inti stess illi jkollok min illi meta mbagħad jirtira wara l-ewwel ftit xhur jew snin tant iħossu bord, tant iħossu anke bla skop illi ikun hemm min anke tiżidlu ħafna l-ansjetà forsi anke depressjoni jekk mhux affarijiet għal. Għax il-bniedem magħmul illi jirsisti jieħu gost bil-vjaġġ li jkun qed jagħmel tajjeb ixini jekk hux karriera jekk hux studju. Jieħu gost bil-riżultat ukoll imma hemm ħafna nies illi jieħdu aktar gost bil-vjaġġ milli bir-riżultat minnu nnifsu. U il-great news għallu ħafna allura hija dik illi minn għada nerġgħu nibdew ċertu rutina, tajjeb dik ir-rutina illi ħatatina r-riżultati u jiena lluħa naqsem magħkom x'tista' tagħmel issa qabel ma tibda ir-rutina biex inħajrek jew inħeġġek illi forsi ir-rutina fejn tista' tirranġala xi ftit. Fejn jidħol naturalment l-erja tiegħi health and fitness tagħmel dan. Pereżempju, ħanħeġġek illi minn issa l-qudiem fir-rutina tiegħek tibda tipprepara l-ħwejjeġ tal-exercise minn filgħaxija. Anke jekk m'intix ħadd tagħmel it-training l-ewwel ħaġa filgħodu, il-fatt li għandek il-ħwejjeġ lesti mill-lum filgħaxija għal għada inti tista' titfaħħom fil-karozza biex tgħid bqajt sejjer wara x-xogħol. Jew għal mod tal-kelma l-ewwel ħaġa filgħodu qabel ix-xogħol. Jew inkella wara li wassalt it-tfal il-privat għand il-ħwejjeġ ta' training fil-karozza u bqajt sejra. Number 1. Ħanħeġġek illi jekk ħatamel l-exercise sports tiegħek x'imkien, tażel post fejn apparti li ovvjament ħatiħu gost kif semmejt miljun darba mhux ħanerġa' noqgħod insemmiha llum, ħatażel post ukoll li ħajfrankalek il-ħin. Pereżempju aħna New Better Life in-Naxxar fl-istess post hemmhekk hemm anke showers, changing rooms, lockers. Biex dak li jkun apparti li ġi għal nofsija sempliċiment exercise tajjeb, ġifieri mhux iktar minn nofsija, just nofsija. Hemmhekk bniedem jista' wkoll ibiddel, jinħassel u jibqa' sejjer għall affarijiet li għandu li jmiss. Mela dak li ikun franka li qgħod jgħid irid nerġa' mmur id-dar biex ninħasel. U mbagħad mid-dar irid nerġa' mmur il-post ieħor le. Mit-training ninħasslu u direttament tibqgħu sejrin il-post ieħor. Dak ħajfrankalna ħafna stress u ħafna ħin li nistgħu nużaw aħjar milli naħluh jekk nistgħu ngħidu hekk fit-traffic. Laqgħet insemmi traffic hemm min jippreferi li anke jagħmel l-exercises mid-dar. Tgħidli mhux aħjar inkun preżenti fl-ambjent naqbel miegħek. L-ideali li l-aħjar madwarna jkun hemm nies li bħalna għandhom skopijiet ta' health and fitness, ġifieri bħal pereżempju fil-kastana il-maġġoranza jixtiequ jitilfu x-xaħam, jittownjaw, jikkalmaw ġifieri naqsu mill-istress biex jorqdu aħjar, iqumu aħjar, eċċetera. Tajjeb, u għal daqstan dawk l-aħjar in-nies ikunu madwarek, però min ma jistax jiċċaqlaq mid-dar jew mhux konvenjenti għalih li jiċċaqlaq mid-dar, iva, anke aħna stess pereżempju nagħmlu daw is-sessions live fuq Zoom jgħidulhom fej inti apparti li qed tara il-coach dak il-ħin live, il-coach ikun qed jarak jew qed tarak ħalli jgħidlek jew tgħidlek isma' Marija qed tagħmilhom tajjeb ħafna daw, jew inkella dritt ta' jdejk,
ma nafx, dritta darek, eccetera. Allura jkun hemm dik il-live interaction li inti qed tikkomunika ma dak li jkun direttament. Dawk isiru online sessions live fuq Zoom. Għal min anka minkejja li hemm xi sitħinijiet kuljum ma jkunx jista' jagħmilhom live, daw anka jkunu rekordjati intelgħu recording wieħed kuljum u kuljum nifokaw fuq body parts differenti mela jekk illum pereżempju ħanaħdmu fuq il-kor, fuq l-erja ta' madwar iż-żaq u fuq is-saqajja da ħanaħdmu pereżempju fuq iċ-ċest u fuq l-idejn, tajjeb? U dejjem ikun hemm roster biex dak li jkun jolqot kullum kien ma nħallu xejn barra, importanti ħafna. Mela oħra nixtieqek iżid fir-rutina wara li ssib post u ħin illi jkun adatta talik huwa illi jekk inti ħad tipprepara xi ikel, diment li ma tħobbx issajjar, jiena wieħed minn dawk li ma tantx nieħu gost neqgħod ħin fi kċina, aw min jitpaxxa u jirilassa fi kċina. Ħansib riċetti, anka idealment fuq parir ta' nutritionist kwalifikata tajjeb.